Wieħed mill-aspetti importanti biex nifhmu il-ħajja ta' din Qaddisa huwa l-fatt li dina fl-età ta' 7 snin missiera miet b'attakk tal-qalb f'diraha. Jiġri kellha tesperimenta din it-tifla l-mewt ta' missiera f'diraha fl-età ta' 7 snin. Mbagħad ftit ġimgħat wara kellha tersaq li s-sagrament tal-qrar għall-ewwel darba. Imma mhux biss. Bdiet tistudja l-mużika. Omma lila u eventwalment lill-oħta 3 snin żgħar minnha daħlithom fil-Konservatorju ta' Dijon. Il-mużika hija importanti ħafna biex nifhmu lil Qaddisa. Għaliex hija importanti biex nifhmu lil Qaddisa? Għax propju il-mużika waslitha biex din il-persuna b'dal-karattru ta' vulkan tibda tiġi ddixxiplinata. Il-mewt ta' missiera wassalha biex tifhem li fil-ħajja mhux kollox kif trid int. F'poeżija li tikteb 10 snin wara li mietet missiera tgħid għalxejn qed nipprova nżommlok l-aħħar nistiegħek għax inti sorta mitt. Hemmhekk indunat li fil-ħajja mhux kollox jimxi eżatt kif tgħid int. U mbagħad il-mużika kellha tagħmel dak l-isforz kbir fuq nifisha sigħat twal kull jum bejn 4 l 6 sigħat kull jum għal diversi snin. Pratikament l-adolescenza tagħha, it-tfulija, l-adolescenza tagħha tipprattisja fuq il-pjano u tistudja u titgħallem. Il-mużika importanti għaliex għax wassalha biex hija tiddomina lil nnifisha. Kienu jgħidulhom nota stonata qisu dnub venjali. Ma tistax, naturalment jekk qed iddoq ikollok nota waħda biss stonata għax dik isemmulek. U allura bħalma fil-mużika tittoqgħod attent li ma jkollokx noti stonati, daqsant ieħor fil-ħajja spiritwali tittoqgħod attent li ma jkunx hemm naqqas nubiet venjali. Allura hija għamlet dan l-isforz, però l-mużika importanti għaliex għax imbagħad daħlet fil-monasteru ma setax iddoq iktar, għaliha il-mużika kienet it-talb, hija kienet tgħid jiena qed nagħmel dan kollu għal Alla, qed indoq għalih u għalhekk kienet iddoq tant tajjeb b'qawwa kbira, daħlet il-monasteru. U ma setax iktar id-doq. Però bdiet tikkomponi. Tgħidu li għaliex bdiet tikkomponi? Għax bdiet tikteb l-ittri tagħha. Fuq dan issa nagħmlu klip ċkejkna oħra wara, imma hija l-kitbiet tagħha huma kompożizzjonijiet ta' mużika. Imma għażda ma kien biżżejjed, mela minn waħda li qed tistudja u id-doq il-mużika ta' ħadd ieħor tispiċċa hi tikkomponi, imma l-passaġġ huwa iktar ulterjuri. Sal-punt li hija saret l-istrument u Alla dak li qed idoq dan l-istrument. Hija saret l-istrument li permessew qed toħroġ l-innu ta' Alla. Mela filli iddoq tasal biex tikkomponi sal-punt li tħalli l-Alla jaħdem u hi toħroġ hija ssir l-istrument li fuq Alla joħroġ din il-mużika sabiħa. Elisabetta ma nistgħux nifhmuha jekk mhux bħala mużiċista.